F'Diċembru tas-sena 2020 kien l-ewwel wieħed f'ħafna snin li matulu l-Maltin baqgħu konsistenti fl-eżerċizzju fiżiku. Dan ħareġ f'intervista mal-coach tal-attività fiżika Mariano Farrugia fil-bidu ta' sena ġdida li għal ħafna huwa żmien sinonimu ma' dieta u eżerċizzju. Diċembru hemm kumparat ma' snin oħrajn kien iktar konsistenti. Jista' jikkontribwixxi wkoll il-fatt li n-nies kienu inqas distracted ħanajdu hekk, forsi kien hemm inqas safar. Allura dak li jkun jisu seta' jibqa' jikkonċentra f'dik ir-rutina normali meta tidħol fil-qasam ta' attività fiżika. U anke kienu iktar aware minn qatt qabel in-nies li jisma' importanti li inti tkun qed iżomm hekk f'saħħtek anke minħabba s-sistema immunitarja u dawk l-affarijiet l-oħra li kollha nafu bihom. Il-coach b'esperjenza fis-settur appella biex minn biħsibu jibda xi tip ta' eżerċizzju fiżiku ifittex gwida ta' xi ħadd professjonali. Illum, speċjalment bħalissa hawn ħafna min ikun jista' jiggwida dak li jkun u jekk inti għandek gwida ta' xi ħadd professjonali, qiegħed biċ-ċans ħafna iktar li inti ħadd tkompli. Mariano spjega li biex wieħed jirnexxi irid jagħmel il-bidla b'mod sostenibbli u l-eżerċizzju jarah bħala parti mill-istil tal-ħajja tiegħu. Illum il-ġurnata hawn ħafna aktar options anke ta' online. U waqt il-pandemija ħafna bdew online u allura dawn ħafna midrabi ħajkomplu online ukoll. Ġifieri żdiedet aktar il-varjetà. Dwar is-sena li għadha kif intemmet, Mariano spjega li fil-bidu in-nies kienu xettiċi iżda adattaw gradwalment meta raw li kienu qed jittieħdu l-miżuri meħtieġa biex iħarsu s-saħħa ta' kulħadd. Jien rajt aktar sens ta' għaqda, mhux għax qabel ma kienx hawn, però anke fil-ġibba hawnhekk l-atmosfera kienet aktar dik ta' empatija, aktar rispett lejn ħaddieħor, dak l-element ta' familja rajtu żdied jiena. Lil dawk li jsibuha diffiċli biex jibdew, Mariano appellalhom biex ma jaqtawx qalbhom għaliex żgur iħossuhom aħjar kemm fiżikament kif ukoll mentalment.